Ħu ftit ħin biex tinġabar. Ħu pożizzjoni komda. Li jkollok darek dritt jista' jgħin. Tista' wkoll tagħlaq għajnejk. Immaġina lilek innifsek ma' Kristu u 3 apostli: Pietru, Ġagbu u Ġwanni. Telejn il-muntanja. Imbagħad ftit wara qed tassisti għal dix-xena tat-trasfigurazzjoni. Quddiem Pietru, Ġagbu u Ġwanni tbiddel u wiċċu sar jiddib bħax-xemx u lbiesu sar abjad bħas-silġ. Ġesu qiegħed jitkellem ma' Mosè u Elija. Pietru qal biex iwaqfu 3 rajjex. Jinstema' leħen mis-sema jgħid: Dan hu ibni l-maħbub, isimgħu lilu. Malli d-dixxipli semgħu dak il-leħen waqgħu wiċċhom fl-ard bil-biża'. Kristu imisshom u jgħidilhom: Qumu, tibżgħux. Tgħidu lil ħadd b'din id-dehra sa mal-bnien il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Innota li 3 apostli huma l-istess dawk li se jkunu ma' Ġesu fil-ġnien tal-Ġetsemani. Għax kien jenħtieġ li Pietru, Ġwanni u Ġagbu ikunu preżenti għal dan l-avveniment biex isostnihom ħalli jaffaċċjaw il-passjoni ta' Ġesu. Aħna wkoll fil-ħajja tagħna neħtieġu esperjenzi spiritwali intensi biex iżervuna bħal punti ta' riferiment meta jiġuna mumenti ta' dubji fil-fidi tagħna. Dan hu ibni l-Ażiż li fih insib il-għaxqa tiegħi, lilu isimgħu. Dan il-kliem il-Missier qed jgħidu wkoll għalik u għalija. Għax fina wkoll inħossu li l-mulej jistmana u jħobbna. Fl-istess ħin, din l-esperjenza intensa ta' konsolazzjoni spiritwali ma nistgħux niggranfaw magħha bħala xi ħaġa li tingħata għal dejjem. Flok nibqgħu imwaħħlin magħha bħalma xtaq Pietru, mistednin minn Alla biex inwettqu missjoni li fdalna. Irridu ninżlu minn dik il-muntanja biex inwasslu l-messaġġ ta' Kristu lill-bnedmin. Matul dan ir-randan tajjeb li nsibu kuljum mumenti għal talb fil-kwiet. Iżda ma ninsewx li kull nisrani għandu jfittex okkażjonijiet biex juri solidarjetà ma' min qed ibati, jew qed jiġi mwarrab, jew għax sava vittma ta' inġustizzja.
Ejjew nagħlqu b'eżerċizzju personali. Aħseb f'esperjenza negattiva li kellek jew li għandek. Ta' dwejja, biża', rabja, ansjetà, frustrazzjoni. Issa, aħseb f'esperjenza pożittiva. Ta' ferħ, paċi, serenità li ħallitlek sentimenti sbieħ. Immaġina kif tat-tieni issir għajn ta' enerġija għal tal-ewwel.